Il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern ma jiddejaqx jiddejjen, hekk iddikjara d-Deputat Nazzjonalista Mario Gallia. Aħna ma niddejnu. Mario Gallia indirizza konferenza tal-aħbarijiet dwar is-saħħa mentali u l-Isptar Monte Carmeli. Taħt Gvern Nazzjonalista l-Isptar Monte Carmeli tħalla bi 8 miljun euro dejn u f'25 sena ta' Gvern Nazzjonalista tħalla fi stat ta' telqa' u abbandun. Iżda Mario Gallia qal li Gvern Nazzjonalista biddel l-isptar u l-iswali u ġabu ma jintarafx. Tant biddinniħ li mill-qiegħ li llum ma jintarafx dak l-isptar. Bnejna swad ħalli nwieġbek u paċenzja bija. Bnejna biddinna kull imkien swali ġodda full air condition biddinniħ. Iżda dawn il-filmati li ttieħdu fl-2013 juru l-istat ħażin li tħalla fih l-Isptar Monte Carmeli fi żmien Gvern Nazzjonalista. Aħna fi żmienna tant inbidel l-isptar. Iżda meta saqsejna lil Mario Gallia dwar kif il-Partit Nazzjonalista jista' jkun kredibbli fil-kritika li qed jagħmel dwar l-Isptar Monte Carmeli li tħalla fi stat tal-biża' u li ma jagħmilx ġieħ lill-pazjenti, Mario Gallia qalilna maħniex korretti nsaqsu din il-mistoqsija. Tarak kif ħallejnieh u tinduna waħdek illi l-mistoqsija li għadek kif għamilt turi illi ma kienetx korretta. Kien propju dan il-Gvern li b'investiment ta' 30 miljun euro mifruxa fuq 5 snin qiegħed jagħmel xogħol estensiv ta' rinnovar u tisbieħ fl-Isptar Monte Carmeli. Xogħol bżonjuż ħafna kif 25 sena l-isptar tħalla fi stat ta' abbandun li ma jekk dinji tal-pazjenti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.